ħafna nasabu kaċċalu uriż daħossuħom dizappuntati kif kien il-negozjat u kif ġiet impenġija li l-om isħubija fl-Unjoni Ewropea. Għandek remors? Remors propju mandiċ. Li forsi aħna jien partikolarment għamilta il-picture iktar sabiħa mill-li kienet. Ifem, jien għamil bidunet kontat li tħulta Malta fl-Unjoni Ewropea se tfisser il-erda tal-kaċċa u l-insif fajizna. Nar is-sebt f'Dotiju, fis-7:30.